Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia fuħda miż-żjarat li qed jagħmel fl-okkażjoni tal-festa ta' jum il-Ħaddiem żar Il-Top Gardens fin-Naxxar fejn iltaqa' mal-impjegati li jaħdmu għar-residenti. U ltaqgħu wkoll mar-residenti hemmhekk fejn qasmu xi esperjenzi u stejjer tagħhom. Adrian Delia tkellem mal-ħaddiema dwar il-ħajja f'din ir-residenza flimkien ma' diffikultajiet li jsibu kull ġurnata. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia tkellem dwar is-sem tal-anzjani fis-soċjetà u kif dan it-tip ta' servizz qed jgħin lill-anzjani biex ikomplu jikkontribwixxu fis-soċjetà. Ħafna inizjattivi li tkellimna kif ukoll nistgħu nibqgħu nitkellmu ħalli nżommu l-anzjani tagħna attivi fis-soċjetà għalihom infushom, għalihom stess bħala il-mod kif fiżikament u mentalment jibqgħu attivi kif ukoll imma dak li jistgħu jibqgħu jroddu lura lis-soċjetà. Esperjenza sabiħa għaw staff tal-aġeb u naħseb hija waħda mill-affarijiet li nistgħu nieħdu eżempju minna u nibqgħu naħdmu ħalli jkollna iktar minn dawn il-postijiet li verament jagħtu sodisfazzjon lilna bħala politiċi, jagħtu servizz lin-nies tagħna, lill-customers tagħna, imma wkoll naraw l-inizjattivi li huma rewarding għal min irid jagħmel investiment serju f'pajjiżna. Il-Top Gardens huwa kunċett ġdid ta' villaġġ residenzjali tal-anzjani li għandu lan li dawn jibqgħu jgħixu fil-komunità, post fejn wieħed jista' jgħix b'mod individwali u fl-istess ħin jingħataw attenzjoni personali.